Peppi, nibda mill-ewwel minnek. Rajt x'għamlu l-immigranti f'ħalfar u qed tisma' kemm huma rrabjati l-Maltin. Ħatibqa' tgħidilna nintegraw magħhom, ħataqbes għalihom f'din ukoll. Jiena l-ewwel nett nixtieq nikkundanna bla ebda riservi il-ħruq hawnhekk għandi ritratti tal-mod kif ħarqu il-karozzi. Nikkundanna bla ebda riservi din il-ħaġa. U nikkundanna għaliex daw setgħu kienu affarijiet għall-ar jekk naraw anka hawnhekk. Però nkompli nuri ritratti. Għax hawnhekk għandi ritratti ta' karozzi oħra maħruqa. Dawn huma karozzi tal-Ġiżwiti illi kienu nħarqu snin ilu meta daw kienu qed jaqbżu għall-immigranti. Għalfejn qed nurihom dan din hija karozza ta' avukat illi kienet taqbes għall-immigranti maħruqa wkoll. Għalfejn qed nurihom. Għaliex daw ma rridux niġġeneralizzaw, mhux sewwa li niġġeneralizzaw. U ħanajdlek ħaġa, Mark. Taf x'intqal fuqhom daw. Vera li għamlu ħażin, imma sewwa illi nitkellmu fuqhom u ngħidu affarijiet bħal sparaw fuqhom nisa u irġiel u tfal oqtluhom kollha. Dawk li qatlu l-iswed ħaqhom midalja ta' djamanti. Daw jiggastjawhom Hitler style. Hekk ħaqhom dawn in-nies, hekk ħaqhom dawn in-nies. U nħar nsemmi ħadd oħra. Daw 107 kienu, il-maġġoranza l-oħrajn. Daw x'għamlu? Dawn nibagħtuhom lura wkoll. Dawn kienu ma xorta qabżu minuta. Ma minħaraq il-karozzi xorta għamel ħaġa. Minħaraq il-karozzi xorta għamel. Għatlek ikkundannajta bla ebda riservi l-azzjoni, imma ejjew nifhmu wkoll daw in-nies daw l-affarijiet jaqrawhom. Dawn in-nies jafu li xahar ilu inqatel persuna għax iswed. U anke meta joqogħdu jgħidu għax weħlu 6 ġimgħat ħabs. Kif semgħu għan-nies hawnhekk bdew 6 ġimgħat biss. Tafu li daw li weħlu 6 ġimgħat ħabs mhumiex in-nies li ħarqu il-karozzi, mhumiex in-nies. Kompli, konkludi. Għaliex l-akkuża illi kellhom kienet illi kisru l-paċi pubblika u li ma bdewx il-pulizija. Ta' din weħlu 6 xhur ħabs, issa jien irid insaqsi hawn 6 ġimgħat, issa jien insaqsi 6 ġimgħat ħabs. Liema Malti jew Maltija illi jagħmlu kontravenzjoni bħal din. Ta' daw qed ngħid mhux ta' dawk li ħarqu, dak qed iridu jinstemaw. Ta' daw. U weħlu 6 ġimgħat ħabs. U jiena ngħid ħaġa. Nikkonkludi. Mhux aħjar dawn is-6 ġimgħat ħabs. Għamluhom 6 ġimgħat community work u marru jirranġaw li kisru. Flok invendikajna ruħna minnhom daw il-nies. Qabel ma ngħaddi għall-fader, Melkim, sema ifhimni, di xi ħaġa li aħna insejnija qisna dan aħna f'April li għadda tinnilhom wieħed, mhux ħraqnilhom il-karozza tiegħu, tinnilhom wieħed. U issa qisu insejnija. Le, minuta. Le, da, jiġifieri mhux. Għalek, le. Le, ma nisimekx titkellem fuq. Le, jiena meta nqatel dak il-persuna, jiena kkondannajtu wkoll bla ebda riservi. Ovvjament dan issa hemm il-każ il-qorti għadu għaddej minn għamilha ħaqqu, jieħu li ħaqqu, imma Alla jbierek diġà qisna donna nafu da. Kulħadd il-medja ħafna minna qalet dan qatel sempliċement għax huwa iswed. Issa la joħorġu l-affarijiet fil-qorti. Naraw u x'inhu da li taqtol bniedem għal xejn huwa ħażin. Issa iswed abjad Ċiniż jew whatever, ma tagħmilx differenza. Issa, però aħna llum qiegħda fuq l-affarijiet li saru hawnhekk. Jiena inni hawnhekk niġi snin. Ta' parsi dejjem ħa niddiskutu, fil-verità aħna niddiskutu biex dil-problema tissolva kull sena, jekk mhux kull xahar, il-problema tkompli tiddeterjora. Meta bdejt niġi hawnhekk jiena, kien kulħadd li u xi oħrajn il-ftit li konna nitkellmu jgħidulna nazzisti qed tażaġeraw, daw qed jidħlu ftit, daw ħajintegraw. Illum hawn xi ħadd għadu jgħid dak id-diskors. Illum li qal Peppi li kwota dawk in-nies daw kollha ħażin qalu mela le naqbel miegħek jiena ma tistax titkellem hekk f'dak l-estrem, però lil pajjiż aħna qed nispiċċaw f'minoranza ġo fih aħna stess. Huwa fatt, dak kellna l-Kunsilli tal-Ewropa u tal-Kunsilli kien hawn lokalitajiet fejn votaw iktar barranin mill-Maltin. Di possibbli ħanibqgħu ngħidu aħna
li m'għandniex problema